Dan il-programm qed jitwassal lilkom minn Innovative Greens. Il-komplement tal-lejla tajba lilkom kollha li qegħdin issegwu għan nispera li tinsabu tajbin u nispera wkoll li kelkom ġurnata tajba u issa qegħdin bil-qiegħda u rilassati sabiex issegwu l-programma Nicolo & Co. Illum għandi personalità vera interessanti u xi darba oħra wisq probabbli żgur li qrajtu xi silta minn tiegħu għax ovvjament ħareġ ħafna kodba romanzi għandna ħafna affarijiet xi ngħidu flimkien speċjalment biex insiru nafu aħjar ukoll lilin mill-kitba tiegħu. Però qabel xejn tajjeb dejjem nfakkarkom biex titlu fuq il-paġni tagħna tal-midja soċjali. Aħna għandna TikTok, Instagram u anke il-Facebook page fejn minn hemmhekk tkunu tistgħu taraw l-aqwa siltiet minn kull programm, mhux da biss anke l-programmi ta' din is-sena li għaddew u anke tas-sena l-oħra. Kif ukoll tkunu tistgħu tirpu ħafna rigali dejjem grazzi għall-sponsors tagħna. Għal aktar informazzjoni dwar ir-rigali tajjeb li titlu fuq il-paġni tagħna x'hemmhekk ikun hemm miktub kollox u anke xi tridu tagħmlu sabiex intkom tkunu eleġibbli biex terpu dawk ir-rigali. Dasek paroli issa wasal il-ħin sabiex nilqawnek miegħi lil personalità tal-lum drum roll nilqa' miegħi lil Gino Lombardi. Isma' Xanna Sidi. You're right jew. Looking good, eh? U xejn fuq l-aħwa. Xejn fuq. Poġġi, sib, ħanitkellmu daqsxejn. Ma kollox sew ġin. Kollox sew, kollox sew. Tajjeb, bdejna b'diska u lex, tixjieħ jaħassra, qed nimmaturaw iżjed. Ekk rajt, naqblu. U xi tfuq, by the way. Thank you. Vera tfuq, fex fislu qabel ma ġejt illum. Bdejna b'din id-diska waħda mill-favoriti tiegħek ġin. Piano Man ta' Billy Joel. Billy Joel. Billy Joel. Joġobni daqskemm joġobni Elton John, jiena fan Elton John ukoll. Żgur. U ħafna kantanti oħra. Ma nħobbx di waħda mill-ftit diski li hija kummerċjali li toġobni. Sewwa? Ma tantx inħobb diski kummerċjali. Allura iktar nisma' l-mużika tal-albums milli id-diski li joħorġu fil-hit. Eżatt fil-hit, ekku. Ġin, xi kemm il-ktieb tissajt? Għadni kif noħroġ l-14 il-wieħed u diġà qed tikteb ieħor. Qed tikteb ieħor diġà. U minn fejn tiġik imma l-inspirazzjoni? Jien naf tkun kwit waħda. Pereżempju ħanajdlek kif ġiet l-ispirazzjoni ta' wieħed mir-romanzi tiegħi li kien jismu Bla Isem. Mela dan. Tajba, kien jismu Bla Isem. Jismu Bla Isem. Eżatt, tajba. Mela konna għadna kif wasalna l-Kroazja, kien bil-lejl, għalunna li faċċata tal-kamra tagħna hemm bajja. Mela jiena bniedem li ma tantx norqod fil-5 ta' filgħodu għamilt il-kafè, ħriġt fil-gallerija u beda jisbaħ. F'nofs dil-bajja kien hemm blata tonda. U immaġinajta mara tqila fil-banju. Tifhem? Wiċċa l-fuq, allura zaqqajja il-blata. Jerġa' ġewwa kien hemm min-notepad tal-lukanda stess. U ktibt nota fuq u mbagħad x'in wasalt id-dar bdejt niżviluppa. Il-laħwa, ġifieri min kullum kien iġġib l-ispirazzjoni. Kollox, anke jekk inkun fuq tal-linja u hemm żewġ nisa qudiemi qed jitkellmu fuq il-ħjata, jaf kelma mill-li jkunu qalu tispirani għal storja. Interessanti, u minn hemm mbagħad tispiċċa toħloq ktieb għax inti ovvjament ma tovolvi l-karattri, eċetera. Jiena nemmen li biex toħroġ biex tikteb romanz irid ikollok bidu u tmiem. Sewwa. Taf minn fejn ħatibda u taf fejn trid tasal. Mill-Marsa sejjer il-Mellieħa, nista' ngħaddi minn ħal-Qormi, nista' ngħaddi minn Ħamrun, imma l-aqwa li naf li sejjer il-Mellieħa. Karattru li vera jibqa' l-qalbek. Li ma wieħed ikun kieku ġin? Karattru għal qalbi huwa Bastian. Bis-serjetà? Bastian huwa karattru fir-romanz Ħallini ma' li huwa popolari ħafna anke mal-qarrejja u min jgħid li l-aqwa romanz li qatt qara għax naf jien. Veru. U dar romanz li għadni kif noħroġ issa huwa relatat ma' Ħallini ma'. Okay. Mhux sequel, huwa jiġi minnu, kuġini ta' kuġini, ngħidulhom kuġini. Eżatt. Isma' Gino tajb ukoll li ngħidu li huwa nannu, nannu ta' tnejn, mhux hekk ġin. U
dal-waqt insirna nota 3. Zvelajnija, ma qalu ilix din, ma qalu ilix. Le, xina nafaw sew ukoll l-familja ta' Ġino, mekka għardin naraw l-Ġino man nepotijiet. U di vera ħaġa sabiħa, Ġin, qalu li inti tinżel għal-livell ta' nepotijiet. Noxa jien. Toxa, dik il-kelma. Inkun il-ġenna. Veru. Ħaġa sabiħa ma vera li kollok il-nepotijiet u tilab maħom tqattal-ħin. Jena, eknejt, jena bil-28 sena fl-armata. U l-isbaħ promotion li għadħat hija meta sirt nannu tal-jem. Xieġmil. L-ewwel darba mbagħad terġajt sirt nannu meta twildet Valentina. Eżatt. Il-ġenna nkun meta kont fil-kumpanija tagħhom. Isma' tissemmi l-armata meta kont fiha eċetera. Ma tfal kont daqsxejn strettenti ma tfal tiegħek qed ngħidu. Żomm daqsxejn. Issa ma nepotijiet. Terħija daqsxejn għax normalment jekk ikunu n-nanniet. Hija relazzjoni kompletament differenti. Għax in-nepotijiet qed irabbuhom il-ġenituri tagħhom. Jien ma nindaħalx fit-trobbija tat-tfal, imma it-tfal tiegħi kienu responsabilità tiegħi. Tiegħek, ekku. Sewa, mela jekk jiena għamlu xi ħaġa tnej u jħobbu jaraw programm fuq it-television ħadd, ngħidilhom nhar il-ħadd mux se taraw dak il-programm. Jaħħasra. Sirt naf dal-aħħar żmien. Mela. Sirt naf li xorta kienu jarawh. Repeat, imma l-inqas ma kinux jaraw fil-ġurnata. Fil-ġurnata. Ejja, tagħmel sens. Nar ta' sibt kont inkwetom daqsxejn inti l-tfal tiegħek. Biex. Għax huma kienu jkunu off mill-iskola, ma kienx ovvjament ikollhom skola, ma inti qabel ma tmur għax-xogħol kont ħallilhom x'jagħmlu. Ħallilhom x'jagħmlu. Il-pass papers. Kemm kixfu il-pass papers. Alla ħares ma jagħmluhomx għax inkella ma joħorġux. Għax hekk. Għax inti m'għandekx titlef ħin. Sewwa. Mela, jekk għandek weekend free, taħliħx kollu fil-lob, ħin għal-mistri għandu jkollok. Imma għandek jkollok ħin li żomm il-konċentrazzjoni li l-għada sejjer l-iskola. Ekku, le, veru naqbel miegħek hija idea tajba, ġifieri xejn. Kont insejthom dawn l-affarijiet. Insejthom, anke meta kienu jitlu lek tard id-dar, ħin suppost, imma msomma kien kontekst strett. Tat-tisjir ma ġbitni xejn. Issa żomm mela ħadla semmija saħan semmu għassa. Mela tfal tiegħu qalu l-importanti ma taqbadx miegħu fuq it-tisjir. Għajdlu li huwa kok tajjeb meta jsajrilna d-dar imma bejnietna li kelt jew daqsxejn mielaħ. Issa tista' tiddefendi ruħek tajjeb Ġin. Ifhem, jiena rari sajjart, veru rari sajjart. Sewwa. U għassa fejn niftakar jien u nistgħu nagħlqu biha di fuq da s-suġġett. Okej, ma niftħux tajjeb. Ma niftakarx li kienu kun mielaħ li dejja għal dak li jkun ħanajtek. Okej, mela kelli informazzjoni ħażina tajjeb minn familjari ta' Ġino. Probabbli sajjar ċi darba u kien mielaħ. Veru, għalulek xi ħaġa wattilhom xi ħaġa oħra. Ekku, eżatt. Isma' x'ġara darba kien hemm dal-bamer tas-sigaretti. Mela kont naħdem f'post partikolari u dak kien jiġi spiss u jaqbad il-pakket tas-sigaretti u jieħu jqabbad. Mingħajr ma jitlob permess. Sewwa. U darba konna nkunu 3-4 fejn kont inkun u għadna nagħmlulu ċajta. U qbadna sigarett għamnieh bil-bżar aħmar. Jill-aħwa. U wieħed minna qad fil-biepek qed jippreżentaħulu xi rajnih ġej. U daqabad ħadulu u sieħbi għallu rridu, dak qablu tefaw ġaħalqu qed ipejjeb ħaġi 3 nifsijiet f'daqqa. Għallu xorta rridu, defsu f'imnieħru, għallu rridu ġibu xorta u daħlu f'imnieħru. U f'daqqa waħda mill-effett tiegħu il-bżar aħmar. U tista' timmaġina dal-proxmu jiġri li t-tojlit ixarrab wiċċu, ixarrab imnieħru, ilaħlaħħal u żgur. Qed jipprova jeħles minn dal-ħruq. Tajba, isma, inti tħobb tagħmilhom sewwa daw l-affarijiet. Motto tiegħi anything for a laugh. Eżatt. Jiena anke naf xi kollegi tiegħek ukoll l-istess ġifieri fuq ix-xogħol il-ħin kollu hekk tiċċajtaw. U di xi ħaġa wkoll li toġobni fik Ġino u dejjem ngħidilek kull darba niltaqgħu illi. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook Ġino, kull filgħodu nitfa' ċajta. Titfa' ċajta u ilek tagħmilha din għażmin. Ili nagħmilha minn Diċembru tal-2009. Wow!
jiġifieri 15 sena dal-waqt. U bil-karattri b'kollox, anka. Iżgur, ħloq żewġ karattri Eżatt. qabel kienu xmun u tesi. Eżatt. U darba minnhom kien hemm mara tgħix sqallija u komplejnjata x'naqbad man-nisa fil-jokes tiegħi. U n-nisa stess Maltin, daw jgħidulhom di mhux ċajta għal fejn qed iġibha bi kbira. Sewwa. U fil-għaxija net xi ħadd qalli dik kien jisimha Doris. Qalli qalt li għax biex ma taħraqa iktar ibdel l-ismijiet minn tesi jagħmilha Doris. Sewwa. U minn dakinhar saru Xmunu Doris. Xmunu Doris imbagħad daqshekk, U din bdiet kien il-ħadd filgħodu il-ħadd ta' qabel il-miliet, għad niftakar. Qabel kont nitfa' joke darba kultant. Sewwa. U din batet li private message, qalt li kont se nneħħi ħajti bidi, rajt il-joke tiegħek, tħaqt u rmejt il-pinnoli u t-tazza bl-ilma li kelli fuq is-sink tal-bathroom bis-saħħa tiegħek. U jien għadt nemozzjona ruħi għara. Wow. Għadt millum il-qoddim ċajta kull-jum. U l-ammont ta' feedback li rċievi, jekk kellhom burdata ħażina bdilt li ġurnata, nkun qed nistenna ċajta tiegħek, Alla ħares ma tkunx int. Kien hemm raġel minn raħal partikolari kien qalli 6 xhur ilu tawni 3 xhur ħajja. Qalli jien norqod fil-għaxija bit-tama li fil-għodu nqum nara ċajta tiegħek. Il-laħwa xiġmi. U dam snin. Wow, il-laħwa qabbatni l-barġi. Anka jien emozjona ruħi meta ngħidhom daw l-affarijiet. Huma vera ta' soddisfazzjon kbira li jiena bdiet il-ftit u titqis li mhux dejjem ikolli bordata tajba. Ukoll. Dejjem ikollok il-problemi tiegħek daqqa llum, daqqa. Però nagħmel mezz li kuljum nitfaċajta. Ideja tajba ħafna, anka lilkom telespettaturi kemm tikbu Ġinu Lombardi fuq Facebook u anka tkunu tistgħu taraw intom seżżaw niċċajt ukoll. U dan l-aħħar sirt nirrekordjhom viżwalment. Iva, issa qed nitjiebu aktar, ma' żmien ġejn qed nitjiebu aktar. Ħankomplu nsemmu aktar ċajt minn tiegħek ma nafx hekk tiftakar ġdin għalti lil-mara tal-boċċi tal-kamla. Tajdili xalissa. Tajdili xalissa, ħatkun tajdili eżattament wara dil-waqfa qasira ta' riklami b'qaw magħna.